Mela, jekk nagħmel l-affarijiet illi huma dejjem l-istess, jekk nistennix illi ħajtini riżultat differenti. U ħanimxu naqra l-slide li jmiss. Mela, ħafna nies jaħsbu illi jekk qed jagħmlu xi ħaġa illi jaħsbu li hija tajba u mhux ittihom riżultat wara ġimgħat, xhur, forsi anke snin, jaħsbu li xorta għandhom jibqgħu jagħmlu l-istess ħaġa. Għax hemm min jużalek il-qawl jew il-proverbju jew l-idjoma sejħilha li trid illi taqta' qalbek qatt għax ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd. Imma fil-verità, meta inti fejn jidħol pereżempju l-erja tagħna l-fat loss, tara li qed tagħmel oġġett, tara li qed tagħmel sistema. Però di mhux ittik riżultati, hemm bżonn li tibdel xi ħaġa. Mela jiġi f'moħħi l-famuż mixi pereżempju, ħalli nimxu daqsxejn għall-slide li jmiss, illi emmi dajja fil-fatt li qed nitkellem fuqha, illi hemm min jgħidlek isma' jiena mhux se naqta' qalbi ta' ħanibqa' mmur nimxi ħalli nonqos. Issa jekk inti tkun persuna illi forsi hemm ħafna xi ħamxin tilef, forsi taħseb jew inkella kalkulawlek li inti kategori obese tu jgħidulu, ġifieri l-obeżità tkun daqsxejn morbida mhux ħażin, u tibda flok ma toqgħod daqshekk bil-qiegħda tibda timxi, iwa differenzi żgħar ħa tibda tara. Però biex nkunu realistiċi, jekk inti forsi overweight jew forsi xi ftit obese u tibqa' timxi, forsi għall-bidu ħadd neħi naqra kilos, però ħa tara illi ftit tal-ħin wara, ftit ta' żmien wara inti ħadd tistaġna. Għaliex għax ġismek ħajkun dara dak it-tip ta' exercise u għall-figura tiegħek ikollu bżonn exercise iktar intensiv biex għal riżultati. Però hawn minna forsi inti waħda minnhom li qed tara dan il-video illi twebbes rasek u tgħid le il-mixi huwa biżżejjed. Il-mixi huwa tajjeb ħafna għall-moħħ, però għal ħafna l-maġġoranza kbira tagħna mhuwiex biżżejjed biex jagħtina figura u biex ikomplu jgħinna nitilfu anke x-xaħam. Insemmieħ anke bidliet illi aħna nistgħu nibdew nistennew minn programm illi nikkunsidrawh bħala tajjeb illi qed jgħinna għall-fat loss. Mela l-ewwel qabel kollox, l-ewwel ħaġa li inti ħadħoss hija li mill-ewwel għandek tħossok ħafna iktar enerġetika, ħafna iktar mistrieħa għax tkun qed tiżvoga, ħatolqod aħjar, ħajkollok dawk il-feelings illi jiġu mill-endorphins jgħidulhom bl-Ingliż dawn huma qishom hormones, mhux qishom huma hormones illi ħajġeluk tħossok tajba ħafna, tajjeb. Ħatolqod aħjar ma nafs semmejtilkomx diġà u anke inti sabu illi normalment il-kwalità ta' ħajtek overall ħatkun aħjar fejn fosthom anke ħatħossok aħjar miegħek innifsek ħatolli self-esteem. Jekk inti qed tara dan il-video u xi għamil xi exercise u ħassejt xi ħaġa minn daw, ħanitolbok tagħmel thumbs up jew like jew xi ħaġa tajjeb kemm inkun naf illi hawn min qed jara dan il-video wkoll. Issa, wara daw il-bidliet li ħatħossok inti ħatħossom internament, ħatibda bil-mod il-mod tara bidliet oħrajn. L-ewwel ħatibda tinnota xi ftit illi l-ħwejjeġ qed joqgħdulek aħjar. Umbagħad forsi ħatibda tkejjel mill-inches u tinnota isma' mhux tam xi ħwejjeġ qed joqgħduli aħjar għax forsi inqas daqshekk mill-waist u daqshekk mill-hips u forsi daqshekk mill-bast. Tajjeb ukoll. Imbagħad ħatibda tara anke il-bidliet fil-mera. Dawn jistgħu jew ma jistgħux ikunu akkumpanjati minn telf ta' weight fuq il-miżin. Ġifieri jista' jkun li tkun qed tonqos mix-xaħam, però forsi mill-miżin ma jidirx. Għax hija komplessa, il-miżin qed jikkalkulalek kollox, qed jikkalkulalek kull ma għandek f'ġismek. Issa jekk inti tkun qiegħda tittonja, tixxejpja, tagħmel exercise regolari, iċ-ċans huwa illi mhux ħad titlef il-peace bla doċċ, diment li ma tkunx kif qed nitkellmu daqsxejn morbida fl-obeżità. Tajjeb, imma l-iktar importanti li inti qed tara il-bidliet fil-mod ta' kif qiegħda tidher kif jiġu il-ħwejjeġ, eċetera, eċetera. Allura l-bidliet isiru saf-saf. L-iktar suġġett tal-qalbi huwa l-fatt li daw il-bidliet nistgħu nakkwistawhom sempliċement jekk nistgħu ngħidu hekk f'nofsija kuljum. Mela jekk inti taqbad u laqqas huwa kuljum, jekk taqbad tgħid nofsija u ħa nagħmel nofsija bis-serjetà 3 jew 4 darbit fil-ġimgħa, imma għat-tul ta' żmien ir-riżultati li qed insemmu ħajjiġuk. U jekk Alla jrid, inti jkollok lok ukoll. Illi jekk tara li wasal żmien fejn weħilt, tkun tista' tibda xi ftit affarijiet. Bħal ngħidu aħna bajnuna ta' nutritionist jew dietitian, tkun tista' tnaqqas naqra minn ċertu ikel illi forsi bdejt bih oriġinarjament. Jew inkella żied xi session jew oħra fil-ġimgħa biex inti tkompli anke iżżid il-fett loss u l-progress tiegħek. Anyway, il-qofol huwa dan illi inti ssib sistema illi hija komda għalik u sistema tagħtik ir-riżultat.
Jekk mhux qed tagħtik ir-riżultat wara l-ewwel ftit ġimgħat jew xhur, wasal iż-żmien ta' bidla. Jekk tallim xi ħaġa minn dal-video, ħa nitolbok tagħmilha like jew love u share, ħalli nibqgħu ngħinu kemm jista' jkun lil kull min jara dawn il-videos anka għax nafu xi problema għandna u Malta ta' obeżità. Niltaqgħu.